L-informazzjoni ġdida li natat li l-pulizija tirrigwarda uffiċju legali ta' avukat maruf lokalment. Allegatament f'dan l-uffiċju kienu jiltaqaw persuni fostom attivisti nazjonalisti biex jipjana wazzjonijiet wara li għalqet l-iskola medika maltija. Jistajkun li l-pjan li t it-trabomba li l-professur grek u l spiċat atlet li l t tfassal f'dan l-uffiċju. Il-ġurnal l-lum li f'dawn l-axarxur, il pulizija kella t numru ta' personi fostom eks-studenti tal-medicina. Kellaw koll obligu li t-intracċa personi li jistaw kunu barra minn pajizna izda li kienu jkunu prezenti għallaqad f'dan l-uffiċju. Minn Deċembru sissa izda għat mux maruf xamlet il-polizija. Sibna għaffariet ġodda illi sal-lum maħarġux fil-publiku. Għanna lista ta' ismijiet ta' personi li maġewx interrogati, fangolu iħor sibna li l-katina f'punt minnom tinqata il-mistoqsija hi għal tal-apposta hemm numru ta' intriċċi li fidmir li naraw li fil-beraħ. Kerin twildet l-Ingilterra u il-familja Grek qed titlob lill-Kummissjoni u ingliża l-għajnuna kif isir f'każi fejn jintlaqtu direttament ċittadin Ingliżi. Il-qtil ta' Kerin Grek seħ fl-1977 u fil-jim li għaddew l-qorti tal-appell ikkonfermat li sar minħabba li kien jagħmel missiera waqt l-istrajk tat-tobba li ma li l-gvern laburista id-daħħal servizz tas saħħa xejn.